Il-Gvern ħabbar skema li permezz tagħha sidien ta' postijiet jidħlu fi ftehim miegħu għal 10 snin. Dan biex filwaqt li l-Gvern jikrihom minn għandhom permezz tal-awtorità tad-djar din taddihom kirja lil dawk li jeħtieġu akkomodazzjoni soċjali. Il-Gvern se jikri l-postijiet taħt ċertu kundizzjonijiet u bi prezz issussidjat, bis-sussidju ivarja skont l-ammont ta' dħul tal-persuna u l-kobor tal-appartament. Biex sit ta' propjeta jidħol fi ftehim mal-Gvern din trid tkun residenzjali u mibnija jew bil-permess diġà approvat mill-awtorità tal-ippjanar, għalkemm għand l-awtorità tad-djar iridu jgħaddu lesti. Is-Segretarju Parlamentari Għal qal li hu maħsub li fi żmien qasir il-Gvern ikollu 200 post disponibbli. Inċentiva wkoll ta' serħan il-moħħ lil dawk is-sidien li għandhom proprjetà available anke li tkun bil-permessi tal-MEPA forsi għadha mhix mibnija jew inkella li għadha xell form, aħna nagħtu ċans biex sakemm ma tiġi għandna u mbagħad ikunu jistgħu jibdew jikruha wara l-lestu l-proċess u l-proġett marbut ma' dak ix-xogħol. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Stephen McCarthy fisser kif huma diversi l-inizjattivi għal min jidħol f'din l-iskema. Waħda mill-aktar inċentivi li hemm mal-nies li għandhom dan it-tip ta' proprjetà li jistgħu joffruha għall-kiri għall Housing Authority hija li dawn ma jħallsux taxxa. Dan filwaqt li l-istess sidien se jkunu qed jirċievu ċekk bil-flus tal-kirja mingħajr ebda ntopp. Għandek moħħok mistrieħ għal 10 snin biċ-ċekk jiġik id-dar. Jifri nafu li meta inti qed tikrim il-privati kollok dak id-daqsxejn x'imdaqqiet ta' trabel biex tiġbor il-flus. Jifri hemm żewġ punti kardinali inti ma tħallas taxxa mela jistgħu jiġu ddikjarati u ma tħallas taxxa u hemm il-punt ieħor li inti għandek iċ-ċekk jiġik id-dar taf li l-Gvern huwa garantit għal 10 snin. L-applikazzjonijiet se jkunu kkunsidrati minn panel indipendenti li jevalwa l-aħjar offerti u jagħmel l-aħjar għażla abbażi li ma' proprjetà jkollha l-aħjar valur għall-flus. Dan kollu filwaqt li jassiguraw li jaqdu l-ħtiġijiet tal-klijenti tal-awtorità tad-djar. Għal ikkonkluda billi qal li l-Gvern ħajkun qed jalloka €1,000,000 bħala bidu għall-iskema.